F'Jannar tal-2020 kienu ġew żvelati stejjer ta' ħbiberija mill-qrib bejn id-Deputat Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta u l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Kien hawnhekk fejn il-mara ta' Silvio Valletta, il-Ministru Justin Caruana, irriżenjat mill-kariga tagħha fil-kabinett ta' Roberta Bela. Caruana għamlet dan anke jekk din il-kwistjoni ta' ħbiberija kienet bejn ir-raġel tagħha u Jorgen Fenech, ħbiberija li hija ma kienx direttament involuta fiha, iżda xorta rriżenjat. Madankollu, meta qed joħorġu aħbarijiet u ċats bejn il-Ministru Edward Zammit Lewis u s-sit ta' 17 Blank Jorgen Fenech, Zammit Lewis qed janżel li jibqa' fil-kariga bil-Prim Ministru jibqa' jkaxkar saqajh u ma jieħux azzjoni. Taħseb li l-Ministru Edward Zammit Lewis fuq xi ħaġa li torqod direttament lilu għandu jieħu l-eżempju tiegħek u jagħmel l-istess? Mela jien naqbel tajjeb mal dak li qal il-Prim Ministru li hemm azzjonijiet li jridu jittieħdu u rridu nkunu kollha impenjati biex nimplementaw dawk ir-riformi li hemm bżonn li nagħmlu mhux biss bħala gvern jew bħala partit imma bħala pajjiż kollu flimkien biex naraw il-pajjiżna mexi l qudiem. Staqsejna lil Justin Caruana jekk il-pożizzjoni ta' Zammit Lewis kienx diskussa fil-kabinett jew jekk ittieħdiġ deċiżjoni dwar kif se jivvota l-Gvern fil-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista biex il-Ministru jitneħħa mill-kariga. Dak li jiġi diskuss fil-kabinett jibqa' fil-kabinett. Din kienet ir-risposta tal-Ministru Caruana meta staqsejna dwar il-kummenti li għadda Zammit Lewis b'referenza għall-laburisti. Fil-politika għandna nkunu ftit on the ball bħalissa l-interessi tal-pajjiż jirrekjedu li kollha kemm aħna naħdmu l-koll flimkien biex dan l-interess jipprevali. Però jiena nemmen li l-poplu Malti huwa poplu intelligenti ħafna. Kien Kutajjar, Net News.